It-tnejn filgħodu fil-bidu tal-ġimgħa ta' Santa Marija, ix-xogħol fuq il-bypass ta' Pennellu fil-Mellieħa kien wieqaf għal kollox. Fl-aħħar ġimgħat fit-toroq fl-inħawi tal-Mellieħa spikkaw xeni ta' konġestjoni ta' karozzi u devjazzjonijiet tat-traffiku. Malli bdiet tinqala l-bypass ta' Pennellu, il-karozzi twaqqfu milli jsuqu lejn iċ-ċentru tal-lokalità u minflok kellhom jgħaddu mill-Isqaqien għal Pirraba ħdejn Popeyes Village. Wara diversi ilmenti t-traffiku beda jgħaddi mill-għadira, imma din is-soluzzjoni ma ħadmitx lanqas, bir-riżultati li l-karozzi kollha bdew jgħaddu mid-djuq tat-triq George Borg Olivier. Din is-sitwazzjoni laqtet ħażin mhux biss lis-sewwieqa li kellhom iqattaw ħinijiet twal imwaħħlin fit-traffiku, iżda wkoll in-negozji tal-inħawi u tal-Gżira Awċija. Ix-xogħol fuq il-bypass ta' Pennellu ilu għaddej minn Novembru tas-sena li għaddiet u għall-ewwel kien intqal li se jitkompla anki bil-lejl biex jitħaffef il-proċess u jonqos l-inkonvenjent. Dan iżda fi kliem Transport Malta ma sarx minħabba temp ħażin. 6 ijiem ilu waħda mill-karreġjanti tal-bypass infetħet ta' traffiku iżda x-xogħol li fadal isir twaqqaf l-erba' li għadda. Bit-Transport Malta għad-domandi ta' One News tgħid li kellhom jiġu kkjarifikati kundizzjonijiet tal-permess tal-iżvilupp mal-MEPA. Transport Malta qalet li x-xogħol fuq il-bypass kompla l-ħamis filgħodu iżda kkonfermat ma' One News li millum waqaf għal ġimgħa oħra. U dan għaliex fi kliem Transport Malta il-kuntrattur jinsab fuq ix-shutdown tas-sajf u għalhekk mhux se jkompli bix-xogħol qabel il-ġimgħa d-dieħla. Proprju fil-jiem fejn ħafna familji jitħajru jitilgħu lejn Għawdex jew fil-bajjiet fin-naħa ta' fuq ta' Malta hemm inġenji weqfin u nofs il-bypass magħluqa bil-konġestjoni u l-inkonvenjenti ikomplu jikbru.